Għaddew preċiżament xarejn, xarejn ta' konfużjoni totali, xarejn illi matulhom kulħadd prova jifhem fejn se twassal l-emendi qed imbotta l-gvern li se twitti triq biex jidħol abort f'pajjiżna. Il-gvern ta' Roberta Bela fl-aħħar ġimgħat baqa' astinat illi jdaħħal din l-emenda illi ttobba l-infermieri u l-psikologi sejħula liġi li se tiftaħ il-bibberaħ għal prattiċi ta' abort. L-emenda fil-fatt sabet oppożizzjoni kbira minn bosta qdiet professjonisti mediċi kif ukoll persuni distinti, fossom il-President ta' Malta George Vella u l-President Emertu Mer Luis Colero Preca. Jiena jinteressani il-verżjoni finali tal-amenda, ma t-tweet jitkellem fuqa. And will you resign if you're not happy with the final version? Il-pozizjoni tiegħek kulħadd jafar. Kien noqqas ta' ċarezza f'emenda bħal din tkompli tħassibni u tinkwetani. Qed nagħmel għaliex bħalkom nixtiequ lill-gvern jemenda l-abbozz tal-liġi biex ikollna moħħna mistrieħ. Li ma tintilef l-ebda ħajja. La tal-om, meta tkun fil-periklu għal-ħajjita, waqt itqala, u lanqas tat-tarbija, meta m'hemmx periklu għal-ħajja tal-om. L-Assoċjazzjoni tat-Tobba tgħid li din l-emenda se twassal biex jikbru problemi għal professjonisti mediċi, għax il-kliem ta' din il-liġi huwa wisq vag. Aħna nagħżbu fix-xogħol tat-Tobba tista' tħolqilna problemi. Lillum m'għandniex. It-tieni parti tista' tiġi interpretata li di hija bieb miftuħ għall-abort bi jkun hemm pressjoni minn ċerti nisa biex jagħmlu l-abort. Aħna qed ngħidu li aħna ma kont dil-liġi qatt ma proponejniha aħna u qatt ma dħalna fiha u lqas biss tlabniha. L-organizzazzjonijiet li huma favur l-għażla qed jappellaw lill-gvern biex ikun hemm dibattitu xjentifiku dwar l-abort. E kif anke huma qed jirreferu għal din l-emenda fil-liġi bħala waħda li se tintroduċi l-abort f'pajjiżna. Dan huwa abort, jiġifieri huwa abort, għaliex huwa terminazzjoni ta' tqala f'ċirkustanzi restritti u limitati ħafna fej proprju s-saħħa tal-mara tkun f'periklu gravi jew il-ħajja tagħha tkun fil-periklu. Emenda li wkoll wasset tal-kritika mill-eks deputat Mexxej Laburista Joe Brincat, mill-eks deputat Laburista Luciano Busuttil u mill-eks ministru Everest Bartolo, fejn kollha waslu tħassib tagħhom għall-mod kif il-gvern Laburista qed jaġixxi fir-rigward ta' dan is-suġġett tant sensittiv. Il-Partit Nazzjonalista matul dawn ix-xhur żamm pożizzjoni ċara kontra l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna, tant li ftit tal-Liem Ilu organizza laqgħa pubblika bit-tema iva favur il-ħajja li matula kompla jisma l-esperti mediċi u professjonisti f'dan is-settur biex ipoġġi l-interess nazzjonali l-ewwel u qabel kollox. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech jgħid li se jibqa' kommess li jħares il-ħajja mill-bidu sa tmiem naturali tagħha. Dan huwa l-mument li ma nibqgħux sikta. Dan huwa l-moment illi nitkellmu. Dan huwa l-moment illi nkunu forza. Forza mhux politika, imma forza magħuda ta' nies ġenwini favur id-drittijiet tal-bniedem, favur il-ħajja, favur dik iċ-ċavetta li tagħtik id-drittijiet l-oħrajn kollha. Sa issa din il-liġi tinsaf fi-stadju ta' komitat. Bil-gvern ta' Roberta Bela għadu qed ikaxkar saqajh tant li għadu ma ppreżentax lill-Oppożizzjoni s-suppost tibdil fil-kliem ta' din l-emenda.